L-apostlu ta' ħutna l-migranti. Hekk kien deskritt Monsinjur Filip Kalleja, hekk kif il-ġimgħa wara nofsinhar ingħata l-aħħar tislima fil-Knisja tal-Ġiżwiti fil-Belt Valletta u għalli aktar kmieni din il-ġimgħa tħabbret il-mewt tiegħu fl-età ta' 93 sena. Numru kbir ta' saċerdoti flimkien mal-Arċisqof Charles Cicluna u l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi ħadu sehem fil-funzjoni li fakret il-ħajja ta' Filip Kalleja fil-preżenza tal-qraba tiegħu kif ukoll ammont kbir ta' persuni oħra li kienu preżenti. Fl-omelija tiegħu l-Arċisqof Cicluna fakkar li sa minn età żgħira Filip Kalleja kien diġà beda jgħin lill-proxmu, persuna li kellu intelligenza intellettwali u emottiva li biha seta' jifhem lill-bniedem. Il-kelma tiegħu kienet kelma imsarfa fil-fatti. Kienet kelma ta' raġel li jaraf u jħobb tassew. L-Arċisqof qal li Monsinjur Kalleja kien verament wieħed mill-aħwa ta' ħutna l-migranti, hekk kif kien jagħmel minn kollox biex l-istorja tal-migranti tkun waħda umana. Bl-Arċisqof Cicluna jagħlaq l-omelija tiegħu b'dan il-mod. Kont barrani u lqajtni. Meta mulej u inti ma tafx Filip. Kemm il-darba ħadd paċenzja bija, kemm meta ħaddant l-emigranti Maltin u kemm ukoll meta ħaddant l-immigranti li ġew fostkom. Idħol fil-għena ta' sidek. Monsinjur Filip Kalleja kien Belti u twilet fit-8 ta' Diċembru tal-1928 u ġie ordnat saċerdot fit-2 ta' Awwissu tal-1953. Monsinjur Kalleja kien arċidjaknu tal-Kapitlu Metropolitan u sal-aħħar baqa' jattendi regolarment f'dar l-emigrant biex jaqdi lil dawk kollha kienu jfittxu l-għajnuna tiegħu sakemm il-COVID kien ir-raġuni li wassitu biex jaqta' dan il-kuntatt man-nies. Fl-2018 Monsinjur Kalleja ingħata il-Premju Don Michel Azzopardi bħala turija ta' rikonoxximent u apprezzament mid-Dar tal-Providenza għall-ħidma u l-appoġġ tiegħu lejn din l-istituzzjoni.